Fil-jiem illi ġejjin, il-Ministeru tal-Familja u Solidarjetà Soċjali flimkien mal-Ministeru tal-Finanzi se jkunu qegħdin iwaqfu kumitat operazzjonali biex tinbena strateġija li tindirizza bis-serjetà is-sostenibilità tal-pensjonijiet. Waqt laqgħa li kellha mal-Alleanza ta' Organizzazzjonijiet ta' Pensjonanti, il-Ministru tal-Familja u Solidarjetà Soċjali, Mary Louise Colero Preca, spjegat kif il-politika soċjali torbot ma' dik ekonomika. Il-Ministru saħqet kif il-Gvern se jkun qed jindirizza s-sistema tal-pensjonijiet b'mod holistiku sabiex jiġi assigurat li l-pensjonanti jibqgħu jgħixu ħajja ta' kwalità. Fl-istess waqt qalet li l-Gvern se jkun qed jirriafferma l-pożizzjoni tiegħu kontra li tola l-età tal-irtirar. Il-Ministru wrid tħassib serju għażieda fir-rata tal-fqar u l-esklużjoni soċjali fost l-anzjani u spjegat kif il-Gvern huwa impenjat li jindirizza din ir-realtà. Finalment, Mary Louise Colero Preca saħqet li se jitwaqqaf task force bejn il-Ministeru u l-organizzazzjonijiet li jirrappreżentaw il-pensjonanti biex jiġu indirizzati l-problemi u l-prioritajiet f'dan il-qasam.